Ftit għalik ħafna lihom. Kien b'dan il-mod li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddeskriva l-budget imressaq mill-Gvern ta' Joseph Muscat. Il-prioritajiet ta' kif jonfoq il-flus il-Gvern mhumiex prioritajiet tajbin, jonfoq ħafna fuq spejjeż rikorrenti, speċjalment fuq il-pagi biex jiffangaw il-ftit. Imma meta tiġi mbagħad biex jonfoq għall-investiment fuq toroq, fuq skejjel, fuq affarijiet illi n-nies kollha igawdu minnhom, hemmhekk il-Gvern jixxaħħaħ. Il-budget ma joffrix soluzzjonijiet għall-ikbar sfidi tal-lum fost dawn il-problema ta' traffiku fejn il-Gvern ħabbar biss proċess ta' konsultazzjoni u ma kellux l-umiltà li jaċċetta l-proposta tal-kap tal-Oppożizzjoni li jingħata trasport b'xejn lill-istudenti tal-iskejjel tal-Knisja u l-iskejjel indipendenti. Il-poplu se jingħata ftit għax minkejja r-roħs fil-prezz internazzjonali taż-żejt, il-Gvern se jraħħas il-petrol u d-diesel bi 3 u 4 ċentesmi rispettivament, bir-riżultat li l-prezz tal-petrol u d-diesel xorta se jibqa' fost dolla fil-pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Il-poplu se jingħata ftit għax il-Gvern għażel li ma jraħħasx il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-Gvern injora għal kollox is-sejħa li għamlu il-korpi kostitwiti sabiex il-kontijiet tad-dawl jitraħsu aktar milli traħsu għaliex illum f'pajjiżna hemm il-kundizzjonijiet illi jippermettu li l-kontijiet tad-dawl jitraħsu ferm aktar milli traħsu. Għandek l-interconnector illi jagħtina elettriku irħas, għandek il-power station tal-BWSC illi tagħtina elettriku irħas, għandek il-prezz internazzjonali taż-żejt illi wkoll jippermettilna elettriku irħas. Il-poplu se jingħata ftit minħabba żieda redikola fil-paga medja. Taħt gvern preċedenti, il-paga medja f'pajjiżna kienet tiżdied. Il-paga medja f'pajjiżna kienet tiżdied b'500 euro fis-sena. Average wage b'500 euro fis-sena. Taħt l-gvern qed tiżdied biss b'200 euro fis-sena. Il-poplu se jingħata ftit għax il-pensjoni minima żdiedet biss bejn 4 u 9 euro fil-ġimgħa li mhijiex se toħroġ l-anzjani mid-diffikultajiet tagħhom. Kien hemm żieda fil-pensjoni minima nazzjonali. Tafu b'kemm? Bejn 4 euro u 9 euro fil-ġimgħa. U din ser toħroġhom lill-anzjani mid-diffikultà il qegħdin jgħixu bħalissa. Il-poplu se jingħata ftit kuntrarju għal ħafna li qed jingħata huma. Tony Abela, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista. Dan huwa konsulent tal-Gvern dwar it-tfittix taż-żejt jekk ma tridx. Għandu pakkett ta' 21,000 euro. Huwa wkoll konsulent dwar it-traffiku jekk ma tridx, mhux ta' bxejn għandna dal-fjask fuq traffiku, jieħu 26,000 oħra fuqhom. Huwa konsulent ukoll dwar il-faqar. Il-faqar qed jiżdied. Għandu 20,000 oħra. Għalik ftit, imma ħafna għalihom. Minkejja li l-Gvern jiftaħar l-ekonomija sejra tajjeb, xorta għażel li jintaxxa s-settur tat-turiżmu b'taxxa ġdida l-kulturist. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal illi kollox ma kollox dan kien budget ta' Gvern nieqes minn kull viżjoni ekonomika. Wara 2 u nofs l-andament ekonomiku għadu jistrieħ fuq setturi mibnija minn gvernijiet nazzjonalisti. Għar minn hekk il-ġid li qed jinħoloq mhux qed jitqassam b'mod ġust biex bekk qed jingħata ftit għalik u ħafna lihom.